viżjoni ta' eċċellenza illi ma teżistix. Diskors politiku ieħor mill-mexxej tal-Partit Laburista. Diskors ta' ħafna kliem iżda bla ebda soluzzjoni għall-iktar sitwazzjonijiet diffiċli li bħalissa qed jaffettwaw lill-poplu Maltwawċi. Ebda soluzzjoni għat-traffiku, għall-għoli tal-ħajja, l-iskart u t-telqa f'pajjiżna, għas-settur tas-saħħa u għall-korruzzjoni minn dawk qrib Kastilja. Però per tabella tan spiċċa mitluf id-diskors negattiv li kien qed jagħmel li f'nofs l-indirizz li wassal lill-partitarji tiegħu u spiċċa attakka ħtieġa li pajjiżna jkollu viżjoni ta' eċċellenza. Viżjoni ta' eċċellenza illi ma teżistix. Waqt id-diskors li jagħmel ħadd fil-każin Laburista Żarħan ġdid, qabel qal li jifhem ir-realtajiet tan-nies. Dan meta fil-verità l-budget nesa kompletament lil middle class u lil dawk li ma jafux kif se jlaħqu maż-żieda fl-għoli tal-ħajja u l-ispejjeż kollha li mistennija jaffaċċjaw fit-12 xahar li ġejjin. U quddiem il-prezzijiet li jum wara li ieħor dejjem qed jiżdiedu u jagħmluha diffiċli biex il-familji jirnexxilhom jaslu sal-aħħar tax-xahar, qabel qal biss li ma jrid jara lil ħadd jaqa' lura għalkemm ma sar ebda soluzzjoni. Intant fl-eqqen ta' diskors tiegħu mimli attakki partiġjani, Robert Abela qal li huwa jmexxi gvern tal-ħaddiema. Fl-istess ġimgħa li fiha ħareġ b'mod mill-aktar ċar li nesa kompletament lill-edukaturi minkejja l-weda li kien għamel. Ir-realtà hija li iva illum il-ġurnata jien nifhem il-punto di vista anke tal-edukaturi u qed ngħid nifhmu bħala messieri ġifieri llum jien missier ta' żewġ tfal, naf kemm diffiċli l-ħajja, naf realtajiet anke soċjali, naraw manke meta morru f'attivitajiet sportivi ekstrakurrikulari. U ħafna drabi l-edukatur huwa mistenni li jpatti għal kull noqqas jista' jkun hemm anke minħa tas-soċjetà. Ġifieri jien naħseb li rridu nirrikonoxxu dan kollu. Kristin Mamo għal Net News.